L-għodwa tajba, nilqakom għall-quddiesa tal-lum il-ħamis 2 ta' Diċembru, immexxija minn Patri Patrick Magro, Ġiżwita, li ġie ordinat saċerdot 21 sena ilu. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sina Ġesu Kristu l-ħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Dodwa tajba lil kulħadd, grazzi tal-li naqgħadtu magħna għal din il-qudiesa tagħna llum il-ħamis tal-ewwel ġimgħa tal-Avvent. Hija grazzja kbira li nistgħu nibdew il-ġurnata tagħna billi niltaqgħu Malla ntolbu l-Ispirtu Santu fuqna. Illum il-liturġija tistedinna biex nirriflettu ftit fuq xemm fil-pedament tal-ħajja tagħna. Nitolbu l-mulej, ħalli jgħinna, ħalli nkomplu nifokaw il-ħajja tagħna fuqu, nibdew l-quddiesa bil nagħmlu mument żgħir fiskiet fejn nitolbu maħfra l-mulej tan-nuqqasijiet kollha tagħna. Llum mod speċjali nitolbuh joffrilna jagħtina l-maħfra, ta' kemm il-darba ma npoġġuhx fiċ-ċentru tal-ħajja tagħna, imma nħallu l-moħħna u l-qalb tagħna tintelef fuq ħafna affarijiet oħra. Nirringrazzjawk mulej dejjem tal-preżenza tiegħek fil-ħajja tagħna, nitolbuk maħfra flimkien u ngħidu nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-sieb, bil-kliem, bil-emil, billi ħallejt mirjieti. Tiegħi, l-akbar tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġli l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija l-mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. Anqal mulej is-seta tiegħek u b'qawwa kbira għatina l-għajnuna biex il-laqgħa tagħna miegħek infixkla bidnubietna titħaffef bil-grazzja u l-maħfra tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u li miegħek jgħixu jseltem flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. Dan jgħid il-mulej Alla, ftit ieħor jerġa' jsir bħal ġnien il-Libanu u l-ġnien jitqies bħal mażġar. Dakinhar jitkanta dan l-innu fl-art ta' Ġuda,
Għandna belt qawwija, bnilna swar u ħitana l-ħelsien tagħna. Iftħu l-bibien biex jidħol il-poplu ġust li jżomm is-sewwa. Il-fema tiegħu sħiħa fik, inti ssaħħaħlu slim għax fik it-tama. Ittamaw fil-mulej għal dejjem, għax il-mulej u l-blata ta' dejjem. Lil min kien fil-għoli niżlu, il-belt imkabbra niżżilha. Waqqafa għal isfel, fit-trab xeħeta, taħt is-saqajn tintrifes. Saqajn il-fqir, ir-rifs tal-imsejknin. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Imbierek minn ġej fisem il-mulej. Imbierek minn ġej fisem il-mulej. Faħru l-mulej għaliex hu tajjeb, għax għal dejjem it-tieba tiegħu. Aħjar tisken fil-mulej milli tittama fil-bnedmin. Aħjar tisken fil-mulej milli tittama fil-gbarat. Imbierek minn ġej fisem il-mulej. Iftħuli l-bibien tal-ġustizzja, ħanidħol minnhom u nurad ħajr lil-mulej. Dan hu bib il-mulej, il-ġusti jidħlu minnu. Niżik ħajr tal-li weġibtni u kont għalija s-salvazzjoni tiegħi. Imbierek minn ġej fisem il-mulej. Ejja nitolbuk mulej salvana, ejja nitolbuk mulej atina r-rizq. Imbierek minn ġej fisem il-mulej, imberkukom minn dar il-mulej, Jahwe u Alla u id-dawl tagħna. Imbierek minn ġej fisem il-mulej. Fitxu l-mulej sakemm tistgħu issibuh, sejħulu sakemm hu fil-qrib. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-disċipli tiegħu, mhux kull min jgħidli mulej mulej jidħol fis-saltna ta' smewiet, iżda min jagħmel ir-rieda ta' missieri li hu fis-smewiet. Għalhekk kull min jisma' dan kliemi u jagħmel li qiegħed ngħid jien, isir jiġbaħ lil bniedem għaqli li bena daru fuq il-blat. Niżlet ix-xita, ġew il-widien, qamu l-irwiefen u ħabtu fuq dik id-dar. Iżda ma ġarfitx għax kellha s-sissin tagħha fuq il-blat. Imma kull min jisma' dan kliemi u ma jagħmilx li qiegħed ngħid jien, isir jiġbaħ lil bniedem iblaħ li bena daru fuq ir-ramel. Niżlet ix-xita, ġew il-widien, qamu l-irwiefen u ħabtu fuq dik id-dar. U ġarfet. U kbira kienet il-qerda tagħha. Din il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Passoltu kelmtejn żgħar biex inkomplu nirriflettu fuq il-kelma talla u fuq il-liturġija tal-lum illi tamlinna stedina speċjali ħafna biex nirriflettu fuq xem fil-pedament tal-ħajja tagħna. Propju l-Vanġelu tal-lum tkellem fuq l-irwiefen, fuq ix-xita, bħallum ġimgħa kollha niftakru li kellna irwiefen kbar u xita kbira, eriqna kullum kien, kulħadd ħassa sewwa, u forsi din is-sena, forsi ftit iktar minn snin oħra, qed ikollna esperjenza qawwija ta' xi ġifieri, ikollna ħafna rwiefen u l-mijiet. Ġesu jgħid tara, minna meta aħna nibnu djar tagħna, nagħmluhom sodi ħafna, nieħdu ħsieb il-pedamenti biex meta jiġu rwiefen bħal dawn, id-djar tagħna ma jiġrulhom xejn. Juża din it-tixbija biex jgħidilna u jfakkarna li fil-ħajja tagħna l-istess. Importanti ħafna li aħna nirriflettu fuq fejn qiegħed jiena impoġġi l-fiduċja tiegħi.
Jgħid il-Vanġelu tal-lum ċara ħafna bħas-soltu Ġesu ċar ħafna fil-klim tiegħu jgħid jekk jiena mpoġġi l-fiduċja tiegħi f'dak illi huwa dajjef, jiġifieri f'dak li għandi, kif jarawni n-nies, allura hemm ċans kbir li meta jiġu l-provi tal-ħajja jaqa' kollox, jaqa' l-bini tal-ħajja tiegħi. U ġieli jiġrilna illi nkunu għaddejjin tajjeb u f'daqqa waħda Alla ħares qatt imma tiġri illi tiġri xi disgrazzja fil-ħajja tiegħi, jiġri xi ħaġa illi jiena ma kontx qed nistennija tiġi Alla rieda u f'daqqa waħda jsuwaqa kollox. Saħansitra nibda noħodha kontra Alla x'naħseb li Alla ma jħobbnix jew Alla nisini. Min ipoġġi l-fiduċja tiegħu f'Alla u jibni l-ħajja tiegħu fuq Alla, allura jkun bħal dak il-bniedem għaqli kif jgħidilna Ġesu fil-Vanġelu tal-lum li jkun bena daru fuq pedament sod. Meta ħana jkollna fiduċja sieħa f'Alla, allura Alla jagħtina l-għajnuna u l-erf kollu li jkollna bżonn f'kull sitwazzjoni. Mhix faċli, sewwa faċli iktar biex nippretka jiena, imma daqsxejn iktar diffiċli biex aħna nagħmluha u nwettquha fil-ħajja tagħna. Għalhekk illum nixtieq nistedinkom biex flimkien nitolbu biex il-Mulej jkabbar fina l-fidi fih biex dik il-fidi issarraf fiduċja konkreta f'Alla biex aħna nibnu dejjem u nifukaw il-ħajja tagħna dejjem fuq Alla u nħallu lilu jkun il-pedament ta' ħajjitna. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Ejjew nofru tal-bit tagħna, nitolbu għal dawk in-nies kollha illi bħalissa dejjem minn żmien diffiċli, meta jasal żmien il-miliet ikun hemm ħafna nies li qegħdin jifirħu, imma jkun hemm ukoll min għaddej minn diffikultajiet, speċjalment min ikun tilef xi ħadd tażis, għarru ntolbu għal dawk kollha li għaddej minn żmien diffiċli biex isibu mill-ġdid il-preżenza tal-Alla u l-konsolazzjoni tiegħu fil-ħajja tagħhom. Għal dan nitolbu. Isma'na nitolbuk Mulej. Nitolbu għal-fqar, speċjalment dawk li bħalissa qegħdin ibatu biex ikollhom l-affarijiet bażiċi u l-bżonnijiet bażiċi ta' kuljum, ħalli mhux biss huma jsibu l-għajnuna ma aħna wkoll insibu l-kuraġġ biex nipprovdu għalihom. Għal dan nitolbu. Isma'na nitolbuk Mulej. Nitolbu għal-morda kollha, speċjalment il-morda tal-familji tagħna u l-bib tagħna, għal-Mulej tihom l-għajnuna li għandhom bżonn, nitolbu għal dawk kollha li jieħdu ħsieb il-morda. Għal dan nitolbu. Isma'na nitolbuk Mulej. Nagħmlu menżar fil-kwiet, ninsabu fejn ninsabu u nofru l-intenzjoni speċjali tagħna għal dan il-jum. Nofru l-interċezzjonijiet kollha tagħna permezz ta' Marija Omna u nitolbu flimkien slim għalik, Marija, il-grazzja mimlija l-Mulej miegħek, inbirik inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Ejju nitolbu ħuti sabiex dan is-sagrifiċċju tagħna jkun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' Mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu
għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqamu lej l-offerti li qegħdin nagħmlulek mill-ġid li inti nnifsek tajtna u għamil il-qima li natuk bihom fuq l-art tejjina l-frott tal-fidwa li inti tagħtina fis-sema. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżuħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewa u xieraq tassew mulej Missier Qaddisa Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi ta' salvazzjoni tagħna li dejjem ikullhom kien innoddulek ħajr bi Kristu Sidna. U bl-ewwel miġja tiegħu fis-sura f'qajra ta' bniedem, temm il-pjan li inti ħejjejt minn qabel u fetħilna triq tas-salvazzjoni ta' dejjem. Biex meta jiġi darb'oħra fis-sebħ tal-kobor tiegħu, niksbu fl-aħħar bid-dier il-premju li issa qegħdin nisru għalih u nistennew bit-tama għax inti stess wettulna. Għalhekk mal-anġlu mal-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, mal-tajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla jeda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddis tassew inti mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati, bħal-ħobs, ratt il-ħajr, qasam, tali d-dixxipli tiegħu qal. Ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara l-ikla ħall-kalċi, reġarat il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu qal. Ħudu u xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Kull darba li niklu dal-ħobs u nixorbu dal-kalċi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej sa ma tiġi. Għalhekk aħna nagħmlu dam tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nrodulek ħajra xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, u qed taqaf l-imħabba flimkien mal-Papa tagħna Franġisku, l-isfijiet tagħna Charles u Joseph u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqaddsom Malla Marija, ma' San Ġusepp, mal-apostli qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu kull glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ġesu għallimna kif insejħu lil Alla bħala l-missier tagħna, ejjew flimkien nitolbu l-istess talba li għallimna Ġesu stess. Missierna li inti fis-smewwiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun irtitint kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru l-minħati għalina. La daħannix fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni. Eħlisna ntolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba uħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex nkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw, il-lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu inti qed l-apostli tiegħek inħallilkom islim, nagħtikom islim tiegħi, la tħares lejn nubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek.
u għati jaslimu l-għaqda li inti trid fiha, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Paċi tal-mulej tkun dejjem U magħkom. miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla. Li tneħħi Neħħi d-dubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-dubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-dubit tad-dinja għatina l-paċi. Dan u Ġesu l-ħaruf Talla li neħħi d-dubit tad-dinja, ħenina aħna mistiedna l din l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħolix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Għamel mulej l-misteri li għalihom inġbarna jkunu ta' ġita lina, għallimna bijom inħobbu l-ħwejjeġ tas-sema u li fil-mixi tagħna fost dak li għaddi minn din id-dinja stess nintrabtu ma' dak li jibqa' dejjem bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. U jberikna Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku l-mulej. Inroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum minn Patri Patrick Magro. It-talba ta' Rożarju tistgħu segwa online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi tal-im il-Papa Franġisku mill-isqfijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-inqattu magħna għal dan il-mument ta' talb.
Sim tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna sma' talb tagħna, eħlesejna u jaqaf magħna. Glorja l-Missier u l-Iben l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima urina li jomna, ninti jomna, għalik jisma' talb tagħna. Ġesu li twieled għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, għafrina dnubiet neħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-irbiħ kollha, speċjalment lil dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Illum il-ħamis nieħdu l-misteri tad-dawl, nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru meta Sidna Ġesu Kristu tammet fi xmara Ġordan. Missierna, li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li ċitint kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina la daħanix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-dinja. Amen. Snim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Snim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Glorja l-Missier u l-Iben l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti jomna, għalik jisma' talb tagħna, Ġesu li twieled għalina u rrid li jkun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrina dnubietna ħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-irbiħ kollha speċjalment lil dawk li aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu wera minnu fit-tieġ ta' Kana. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun iċċitint kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-dinja. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek,
Imbirkinti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Glorja l-Missier lill-Liben, l-Spiritu Santu, Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima li jenti omna, għalik jisma t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u li tikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrinna dnubitna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-irbeħ kollha speċjalment il dawk l-aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tielet misteru tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu ħabbar is-salt natalla u sejjaħ għall-indiema. Missierna, li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikunu tritint kif fis-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrinna dnubietna bħal ma naħfru lil minuħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Glorja l-Missier lill-Liben, l-Spiritu Santu, Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u li tikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrinna dnubietna ħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-irbeħ kollha speċjalment il dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Konsidraw nikkontemplaw fir-raba misteru tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu tbiddel quddiem l-apostli fuq il-muntanja Tabor. Missierna, li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li tritint kif fis-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrinna dnubietna bħal ma naħfru lil minuħati għalina la daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek,
Imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Glorja l-Missier, l-Liben, l-Spiritu Santu, Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima urina l-inti omna, għalik jisma tal-btana Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-irbiħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-ħames misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija it-tifkira tal-misteru tal-Għid. Missirna li jinti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun iċitint kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina la ddaħħalniex it-tiġrib iżda ħlisna mid-denja amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek,
imbirkinti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier lill-Liben l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna li jisma' t-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubietna. Eħlisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erbieħ kollha speċjalment il dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Slim għalik Sultana, ta' ħnina ħajja ħlewwa ta' matana. Slim għalik lilek ingħajtu, għaliex aħna turifnati u li teva lilek nitniedu aħna li nibku u nolfqu f'dan il-wied ta' dmuħ. Ejja mill-avukata tagħna, daw għalejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena u urina wara dan it-turifnament lil Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek u ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Nitolbu għall-intenzjoni tal-Papa missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikunu ġitint kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, la ddaħanix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier lill-Liben l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu għall-erbieħ tal-purgatorju għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem Id-daw ta' dejjem jidi fuqhom. jistrieħu ma fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qatt talb tagħna. Kristu il-qatt talb tagħna. Missier Eternalla. Ħenna lina. Ibn Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu Qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità Qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħniena. Itlob għalina. Tal-grazzja t'Alla. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. Mit-tama. Itlob għalina. Li żjed safja. Itlob għalina. Li żjed nadifa. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta mal-Alla. Itlob għalina. Mera ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri tal-Lavorju. Itlob għalina. Dar tad-deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midinbin. Itlob għalina. Faraġġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġini. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rużarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruftalla li tneħħi d-nubit tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruftalla li tneħħi d-nubit tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruftalla li tneħħi d-nubit tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisom Alla biex ikun jistħoq ilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għatililna għaddejja tiegħek mulej Alla, nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem
u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġini, nkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. San Mikiel Arkanġelu, idħol għalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla, nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, idfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irbieħ. Amen. Slim għalik ħarris tal-fedej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija għedet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Mqaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlalna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastianu Martri, Itlob għalina. Santu Roccu, Itlob għalina. San Pawl Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu. Imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem. Imbirek l-isem ta' Ġesu. Imbirka l-qalb qaddisa tiegħu. Imbirek id-dem mażis tiegħu. Imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar. Imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu. Imbirka l-kbira Omalla Marija Santissima. Imbirka l-imqazza u immakulata kunċizzjoni tagħha. Imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom. Imbirek San Giuseppe, arrus kastismu tagħha. Imbirek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu.